Ħames ristoranti lokali ngħataw il-premju prestiġjuż tal-Michelin Star 1 għall-esperjenza unika illi joffru lill-klijenti tagħhom. Dawn huma Bajja, Noni, Eye on the Harbour, Demondjon u Undergrain. Viktor Borg, xef eżekuttiv ta' Undergrain, fisser li dan hu onur għalihom, speċjalment meta wieħed iqisu wkoll li din hija t-tieni sena konsekuttiva illi ir-ristorant ħadan il-premju. Ma naspjega illi s-suċċess huwa kollu fid-dettall. Dan il-livell mhuwiex ristorant li tmur ġas biex tiekol biss, jiġifieri l-esperjenza hija kollox. Minx ħin tidħol sakemm toħroġ mill-bib tar-ristorant, jiġifieri nagħtu ħafna attenzjoni fid-dettall f'dak kollu li nagħmlu. Mhux biss fil-ikel u fl-ingredjenti li nixtru u fil-methods tat-tisjir, iżda anke fis-servizz, fl-atmosfera, li tkun differenti, esperjenza differenti. Iva qed ifittxuha ħafna u ovvjament il-barranin mdorrin ukoll f'pajjiżhom għax ovvjament għandhom ristoranti ta' dal-livell, allura ovvjament jessa għandna domanda tajba ħafna. F'sajf illi matul qed nistennew li l-gżejjer Maltin ifeġġu rebbieħa fuq il-pandemija tal-COVID-19 u jattiraw it-turisti lejhom mill-ġdid, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Johan Buttigieg qal li timbru bħal dan se jolli l-livell tal-prodott li joffru l-gżejjer tagħna. Dan il-fatt awtomatikament jgħin lil Malta biex tola fil-livell tagħha u l-kwalità li nkunu qegħdin nagħtu u noffru lit-turist ikun qiegħed jagħti marka oħra f'dak li aħna qegħdin noffru fis-servizzi tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo awgura lir-ristoranti illi l-erba' ingħataw il-premju u fakkar fl-importanza illi jiżviluppaw niċeġ turistiċi ġodda. In-niċċa tat-turiżmu tal-gastronomija hija niċċa li qegħdin naraw li niżviluppaw għas-snin illi ġejjin. Għaldaqstant il-fatt li llum għandna 5 ristoranti li ngħataw il-Michelin Guide jawgura tajjeb fil-ħidma li qed tagħmel l-Awtorità Maltija Turiżmu flimkien mal-Ministeru tat-Turiżmu sabiex inkomplu nollu l-kwalità fl-esperjenza tat-turisti li qed jiġi f'pajjiżna.